Jien jisimni Anna u sa mill-bidunet kont inġor f'qalbi l-ħolm imħallat mal-għana tal-fidi u l-wedit tal-mulej. F'Iżrael kull tifla kienet ħaddan ix-xewqa li tifforma familja li ssawwar f'ġufa l-kontinwità tal-poplu tagħna. Kont inħares lejn ismewwiet bajnejn mimlija tama fil-waqt li madwari l-istejjer tal-antenati tagħna kienu jitriedu fit-toroq bħal leġendi u misteri. It-tradizzjonijiet u l-valuri tal-poplu tagħna kienu mnaqxin fruħna sa minn kmieni. U jien kont naf li r-rwol ta' mara kien ferm aktar minn sempliċi preżenza ħdejn żewġa, kienet il-pedament sikta li żżomm id-dar u tħares il-wirt tal-fidi. Dak kien żmien meta l-pis ta' familja kien jiddependi fuq it-tfal u l-barka li tarahom jikbru taħt it-talim tal-mulej. Ħafna drabi kont nimmaġina li dejn żgħar ta' tarbija jmissu tiegħi, il-preżenza tagħha timla dari bid-daħk u l-ħajja. Fil-jiem ċari il-ħolm tiegħi kellu forma, fil-jiem ta' maltempata inbidel f'tal-psiket. Ma kienx hemm mod kif tispjega dan l-uġieħ ta' vojt mhux magħruf, iżda bqajt nemmen. Ma' żmien kull ġest tiegħi der qisu weda mħaxkna lis-sema. Fil-moħħbi qalbi kienet rawwem iċ-ċertezza li xi darba l-mulej kien se jisma' x-xewqa l-aktar profonda tiegħi. F'moħħ żagħżugħa kollox der possibbli u fil-qrib sakemm wieħed ikollu l-fidi. U l-fidi tiegħi kienet kostanti bħal ġiri ta' xmara li qatt ma tieqaf. Iżda hekk kif bdejt nikber bdejt nifhem li mhux il-ħolm kollu jitwieled biex jitwettaq fil-ħin li nixtiequ aħna. It-triq sal-laqgħa ma' dak li l-aktar xtaqt kienet immarkata b'stennija ta' dwejjaq. Ġrajt li kienu jgħaddu bejn ix-xewqa ta' futur fil-qrib u r-realtà qibsa tal-preżent li ħallitni bla tweġibiet. Il-laqgħa ma' Elkana ġabet tifsira ġdida f'ħajti. Kien raġel tajjeb, magħruf għar-rettitudni tiegħu u r-rispett lejn il-fidi tal-antenati tagħna. Iż-żwieġ kien iċċelebrat bħala sinjal ta' barka u l-ħarsiet ta' tama kienu mdawra lejna. F'dak iż-żmien li tkun mart raġel bħal Elkana kien motiv ta' unur u ħassejt li l-mulej kien qiegħed fit-triq tiegħi xi ħadd denju, xi ħadd li kien se jaqsam miegħi il-pis tar-responsabbiltajiet u l-ħolm. Il-poligamija, prattika li kienet għadha komuni fis-soċjetà tagħna, kienet parti mir-realtà tiegħi ma' Elkana. Kellu mara oħra, Peninna, u għall-kuntrarju tiegħi, hi kienet imbirka bit-tfal. Għalkemm kont naf li l-imħabba ta' Elkana għalija kienet vera, ma stajtx nevita li l-preżenza ta' Peninna ġibdel fuq darna. Fiskiet kont nosserva l-ulida jiġru u jilabu u dak il-vojt f'qalbi kien isir aktar profond, ferita inviżibbli li qatt ma deret li tfiq. Elkana kien jipprova jfarraġni jassigurani li l-affezzjoni tiegħu għalija ma kienx tiddependi mill-kapaċità tiegħi li nġib it-tfal fid-dinja. Kien ġentili u prova jtaffi l-uġieħ tiegħi, iżda kont naf li din kienet ferita li l-kliem ta' mħabba ma kienx se jfejjaq. Il-ħarsa li kien jagħtini kienet ħelwa u f'mumenti ta' ħlewwa kważi emmint li n-nuqqas ta' tfal ma kienx daqshekk importanti. Iżda ġewwa fija is-skit kien jgħajjad ifakkarni li għall-mara f'Iżrael il-maternità ma kienx biss xewqa, iżda barka mqazza li kienet tiddefinixxi r-rwol tagħna fid-dinja. Sibt ruħi maqsuma bejn l-imħabba ta' Elkana u l-uġieħ li kont sterili. Kull darba li Peninna kienet turi l-ferħ tagħha bħala xi ħaġa ġewwa fija kienet tinkiser. Il-provokazzjonijiet tagħha ma kinux biss kliem, kienu vleġġeġ sparati direttament lejn l-ispirtu tiegħi li kien diġà fraġli. Ippruvajt insib kien fil-fidi infittex fit-talb mod kif niffaċċja din il-prova, iżda sensazzjoni ta' inadegwatezza baqgħet issegwini. Il-jiem saru twal u l-iljili aktar solitarji. Minkejja l-faraġġ ta' Elkana, il-kumpanija ta' Peninna kienet fakkira kostanti tal-kundizzjoni tiegħi. Bil-mod il-mod qalbi bdiet tinkiser taħt il-pis ta' dan il-pis u t-tama li qabel kienet luminuża bdiet issir leħħa dejjem aktar il-bot. Madankollu fil-qalb tiegħi kont għadni nżomm xrara ta' fidi. Fl-aktar fond ta' ruħi kont nemmen li l-mulej ma kienx nesini. Id-diffikultajiet u l-isfidi li kont niffaċċja fi żwieġ kienu qishom tħejja sikta għal xi ħaġa li kont għadni ma nifhimx. Il-ħin tal-lam mhuwiex tagħna u din kienet verità li bdiet tieħu l-eruq f'ruħi. Kien hekk li tallimt nistenna inġor il-pis tal-uġieħ dejn l-imħabba li kelli għal Elkana. F'dik l-istennija kwieta kont niżra kull dema bħal żerrija, bit-tama li xi darba l-mulej kien se jisma' t-talb tiegħi u jagħtini l-grazzja li tant kont infittex. In-nuqqas ta' tfal kien uġieħ li kien jinfet ruħi, ferita li kienet ħabbat kuljum meta kont inħares madwari u nara nisa jħadnu lulidhom. F'Iżrael il-maternità ma kienx biss xewqa, kienet barka li tissiġilla l-ħajja ta' mara bi skopu tifsira. Madankollu kont ngħix fil-vojt ta' skit li kien ifakkarni ma' kull sbieħ f'dak li der li kien il-bot minn idejja. Dan il-vojt ma setax jimtela la bil-kliem ta' faraġġ ta' Elkana u lanqas bil-ġesti ta' mħabba għax kien xewqa li twildet mill-aktar font tiegħi nnifsi. Kull laqgħa ma' Peninna kienet tiġġedded dan l-uġieħ. Fil-waqt li hi imbirka bit-tfal kienet turi l-fertilità tagħha b'mod evidenti, jien kont qisni siġra bla frott, ma nistax nofri frott lil darna.
Peninna ma kienx toqgħod lura milli tfakkarni f'dan il-fatt u Klima ma kienx biss mitkellem, kien mitfuħ bil-kefrija ta' minja fil-fond tal-kolb li jikkawża. Il-provokazzjonijiet tagħha dejjem moħbija bl-indifferenza kienu ġeluni nħoss li ma kontx denja tal-imħabba ta' Elkana u lanqas tal-barka tal-mulej. U dan kien juġani aktar minn kull ferita fiżika. Ma kull dema mxerda bil-moħbi, kont infittex is-saħħa fil-mulej, iżda l-ispirtu tiegħi der li qed jitajja. Kont nistaqsi lili nnifsi, nistaqsi jekk kienx hemm xi ħaġa fija li kienet biedet mill-barka tal-maternità, jekk it-talb tiegħi ma kienx denju li jinstema'. F'dak iż-żmien l-isterilità kienet meqjusa bħala tip ta' marka, sinjal ta' diżapprovazzjoni u l-mistħija li kont inħoss kienet kissirni. Fil-waqt li l-oħrajn kienu joqlu għajnejhom lejn is-sema bi gratitudni, jien kont imbaxxihom, nibża li x-xewqat tiegħi kienu biżdelijiet ta' xi ħaġa li qatt ma kienet se tiġri. L-imħabba ta' Elkana kienet issostnini, iżda ma setgħetx timla l-vojt li kont inġor f'ġufi. Kont nara l-għoża f'għajnejh, l-isforz tiegħu biex iżommni soda, iżda kien hemm distanza li lanqas l-aktar imħabba sinċira ma seta' taqbes. L-uġieħ tal-isterilità kien xi ħaġa li kelli nsofri waħdi u ġieħ li hu għalkemm ipprova qatt ma seta' jifhem għal kollox. Hekk darna nqasmet bejn il-ferħ ta' wlied Peninna u l-lament siket li kont inġor. Bdejt nitbiet infittex fi skit mod kif nifhem x'kien qed jiġri ġewwa fija. It-talb tiegħi sar ġemġim kostanti, konversazzjoni intima mal-mulej, fejn kont inqiegħed l-ansjeta kollha tiegħi, id-disperazzjoni kollha tiegħi. Il-fidi li qabel kienet issaħħaħni, issa saret kemm fraġli, imħawwad kontinwament mid-dubji u mis-sens ta' rifjut. Xorta waħda xi ħaġa fija kienet tirreżisti, tama dajfa li forsi l-mulej kien għadu jismani. Fil-mumenti tal-akbar solitudni, kont nipprova niftakar il-wedit tal-poplu tagħna, il-mirakli li l-mulej kien għamel għal dawk li fdaw fih. Kien hemm weda moħbija fi-skiet u jien kont naqbad magħha bħall-aħħar ankra. Hekk għext bejn l-uġieħ u t-tama, bejn iċ-ċertezza tal-fraġilità tiegħi u l-fidi fil-qawwa tal-mulej. U kien f'dan l-abbiss ta' inċertezzi li tallimt nippersisti. Kull jum li għadda, l-uġieħ tan-nuqqas kien jitqawwa, iżda kont naf li l-unika tama tiegħi kienet fil-mulej. Kont nosserva d-dinja madwari, il-leq f'għajnejn l-ommijiet, id-daħk ferħan ta' tfal, u kont nistaqsi lili nnifsi jekk dan il-ferħ qatt kienx se jmiss ħajti wkoll. Ma stajtx nibdel dak li d-destin der li kien ċaħadni minnu, iżda t-tama xorta waħda kienet tammar f'qalbi. Fil-mumenti tal-akbar disperazzjoni, ħassejt li l-fidi tiegħi kienet l-unika saħħa li seta' tisostni l-ispirtu tiegħi. Iskit tad-dar vojta sar art fertili għat-talb tiegħi. Fis-solitudni ta' kull għodwa kmini, kont ninata fit-talb, impoġġi fidejn il-mulej il-pis kollu li kont inġor. Kull dema kienet talba, appell talba biex is-sema tisma' l-uġieħ ta' mara li kienet titlob biss għall-ċans. Kont nitlob għal miraklu. Hekk kif għadda żmien, it-talb tiegħi sar aktar profond, dialogu intimu mal-inviżibbli. Kont naf li l-mulej kien jisma' kull kelma, u dan kien jagħtini tama dajfa, bħal fjamma li tinsisti li tibqa' taqbad minkejja rriħ kontra. Anke mingħajr tweġiba immedjata, il-fidi kienet issostnini u tigwidani matul il-jiem mudlama. Kienet stennija ta' uġieħ, iżda fl-istess ħin mimlija paċi misterjuża li stajt insib biss meta ddur kompletament lejn il-preżenza tal-mulej. Matul dawn il-mumenti ta' talb, ħassejt li xi ħaġa akbar kienet għaddejja għalkemm kont għadni ma nifhimx x'inhi. Il-wediet u l-emejjel tal-passat kienu jżommu t-tama tiegħi ħajja. Kont naf li l-mulej fil-ħnina tiegħu seta' jbiddel il-ħajjiet u d-destini u dan ippermetti li noħlom bil-possibilità ta' miraklu. Din it-tama, żgħira kemm kienet żgħira, kienet l-ankra tiegħi, dak li żammni milli nereq kompletament fid-disperazzjoni li kienet iddur mar-ruħ tiegħi. Anke bil-klim ta' Peninna u l-pis tal-kundizzjoni tiegħi, ma ħallejtx ir-risentiment jitfid-dawl tat-tama. Kien faċli li ċċedi għall-imrarija, iżda xi ħaġa ġewwa fija reżistiet forza sikta li rrifjutat li ċċedi. Qalb uġieħ u skiet sibt fidi li ma titeżix, fidi li rrifjutat li tinqeret. Din it-tama kienet it-tweġiba tiegħi qatt-tbatija, ir-reżistenza sikta tiegħi kontra r-realtà krudili li kienet iddawwarni. Hekk tallimt nibdel l-uġieħ tiegħi f'talb u l-ansjeta tiegħi f'tama. F'dak li der stennija bla tmiem, sibt paċi li ma tistax tiġi spjegata, ċertezza li l-mulej dejjem jaġixxi fil-ħin it-tajjeb. Wasal il-jum meta l-uġieħ u t-tama tiegħi iltaqgħu u fimt li kelli nagħmel xi ħaġa aktar mit-talb ta' kuljum tiegħi. Ħassejt li biex ninstema' mill-mulej kelli npoġġi ruħi kollha qudiemu, ninsa kull kburija u nħalli tidher il-profondità tal-afflizzjoni tiegħi. B'dan lan ħejjejt ruħi biex immur fit-tempju f'Silo, inġor f'qalbi talba ħerqana li ma setgħetx tibqa' tinżamm aktar. Kont naf li quddiem Alla ma stajtx naħbi l-kobor ta' tbatija tiegħi. Meta dħalt fit-tempju, il-pis ta' skid dawwarni bħal mantar u ruħi sabet spazju sigur biex tiftaħ qalba dwar dak li tant drabi kien maħnuq.
Arkobtejja waħdi ħallejt l-ansjetajiet kollha tiegħi jfuru bħal xmara qawwija, ċediment assolut lil mulej. It-talb tiegħi kien ċediment sħiħ tal-esseri tiegħi, fejn kull kelma ntqalet bl-intensità ta' min m'għandux tama oħra. Kont nitlob bil-ħerqa inwiet li jekk u jagħtini iben kont niddedikah kompletament lilu. Mitlufa fit-talb tiegħi ħassejt li l-uġigħ kollu tiegħi kien qed jinbidel f'tama, qisu t-tempju kien l-ar tal-innifsu fejn kont qed impoġġi qalbi mkisra. Kont naf li meta wet li nikkonsagra lil ibni lil mulej, kont qed nofri l-aktar sagrifiċċju prezzjuż. Ma kien hemm l-ebda garanzija ta' tweġiba, iżda l-fidi tiegħi qalt li lil mulej ma kienx se jinjora t-talba sinċira ta' ruħ li kienet qed tingħata kompletament. F'dak il-mument it-talb tiegħi ma kienx biss xewqa, kien att ta' rinunzja, weda ta' mħabba u fidi li kellha tibdel ħajti għal dejjem. Kien f'dak il-waqt li s-saċerdot Eli resaq imħawwad bl-intensità tat-talb tiegħi. Ħares lejja b'suspett jinterpreta d-disperazzjoni tiegħi bħala sinjal ta' sokor. Madankollu, meta spjegajt l-afflizzjoni tiegħi, irnexxieli nurih il-profondità tal-uġigħ u l-fidi tiegħi. Eli, meta fehem is-serjetà tat-talba tiegħi, birek it-talb tiegħi u assigurani li Alla kien se jwieġeb it-talba tiegħi. Meta smajt kliemu ħassejt serħan profond, qisu l-mulej kien fil-fatt sema' lili. Kull pass li ħadd hekk kif riċ mit-tempju kien immarkat b'sensazzjoni ta' ħeffa, paċi profonda li tista' ġġib biss iċ-ċertezza ta' barka. Kont naf li l-mulej kien ra l-ansjetà tiegħi u sema' t-talba tiegħi. F'dak il-mument ħajti kollha deret li kienet se tinbidel qisu ċiklu ta' stennija kien qrib it-tmiem tiegħu. Eli bil-barka tiegħu kien il-medjatur li ssigilla l-patt bejni u bejn il-mulej. Mort lura d-dar b'kunfidenza mġedda, ċertezza li l-ebda tbatija ma seta' teżżes. Anke mingħajr ma rajt ir-riżultat tat-talb tiegħi, il-paċi li kienet timla qalbi kienet it-tweġiba li tant kont nixxenna għaliha. F'dawk il-mumenti ta' skiet fejn qabel kien hemm biss inċertezza, issa kienet issaltan sigurtà li l-mulej biss seta' jipprovdi. Bil-barka ta' Eli bħala simbolu ta' tweġiba divina, ħajti kienet sejra lejn kapitlu ġdid. Ma kontx naf kif jew meta t-talb tiegħi kien se jiġi mwieġeb, iżda l-ewwel darba, it-tama kienet reali daqs l-uġigħ li darba ġarrejt. Għadda żmien u l-mulej fidil fil-wedit tiegħu għamel l-impossibbli jseħħ f'ħajti. F'mument li der bħal ħolma ħassejt il-bidu ta' ħajja ġdida tikber ġewwa fija. Ġufi li qabel kien vojt u mmarkat bluġieħ, issa kien iġorr il-weda ħajja li tant kont nittallab għaliha. Kien qisu kull dema li xħed kienet inżammet mill-mulej u issa inbidlet fit-tweġiba li kont ilni nistenna ħajti kollha. Ġewwa fija Samuel kien qed jifforma u qalbi qabel oppressa timtela b'ferħ li ma jistax jiġi deskritt. Hekk kif għaddew ix-xhur, it-tama tiegħi saret realtà ma' kull sinjal ta' ħajja li kont inħoss. Ma' kull moviment l-ispirtu tiegħi kien jola u l-pis tal-uġigħ kien jitferrex bħaċpar quddiem ix-xemx. Samuel kien aktar minn iben, kien ix-xhieda tal-qawwa tal-mulej, il-prova li l-wedit Alla ma jfallux. It-talba dosprata tiegħi kienet ġiet imwieġba u l-mulej mhux biss sema' t-talba tiegħi, iżda biddel ħajti. Jien li qabel kont inġor il-pis tal-isterilità, issa kont qed nesperjenza l-miraklu tal-maternità. It-twelid ta' Samuel kien mument ta' riverenza u gratitudni. Meta rajt wiċċu għall-ewwel darba, fimt li l-fidi u l-persistenza tiegħi kienu ġew ippremjati b'mod abbundanti. Kien rigal prova viżibbli tal-kura divina f'ħajti. Fil-jiem li segwew, kull mument ma' Samuel kien mimli b'ferħ li l-kliem ma setax jiddeskrivi. Dak li ben tant mistenni kien it-twettiq ta' dak kollu li kont ħlomt u ruħi kienet titenna fil-preżenza tal-mulej tirringrazzja għat-tjubija infinita tiegħu. Il-preżenza ta' Samuel f'dirjajja ġabet paċi li damet serħan li ħapost id-batija kollha tal-imoddi. Peninna bl-istħajjil tagħha ma baqgħetx tħawat ruħi. Kelli tweġiba li kont qed infittex u l-fidi tiegħi issa kienet bla tixkil, soda daqs il-blat. Samuel kien il-prova lil mulej u fidil ma' dawk li fitxuh b'qalb safja u dan tani fema ġdida dwar il-qawwa tat-talb u tar-rabta miegħu. Waqt li kont narah jikber kont naf li ma kienx tiegħi biss iżda Alla. Ftakart f'kull kelma li għajt fit-talba tiegħi fit-tempju, fil-weda li għamilt fin-niket tiegħi u li Samuel kien maħsub bħala nola. Il-gratitudni li ħassejt kienet bla qis iżda magħha kien hemm mitħejja biex inżomm kelmti għax kont naf li xi darba kelli nerġa' nagħtih lura lil mulej kif wegħet. Samuel kien aktar minn miraklu f'ħajti, kien il-bidu ta' storja ġdida l-Iżrael. Kont naf li fidejn Alla ibni kien se jġib bidla u tama għall-poplu tagħna. U waqt li kont qed inrabbih, il-fidi tiegħi kibret biss għax kont naf li bħalma l-mulej sama l-karba tiegħi u kien se jmexxih fit-triq biex iwettaq il-ħsieb tiegħu. Wasal il-jum meta kelli nwettaq il-weda li kont għamilt fit-tempju. Samuel għadu tfajjel diġà kellu fuq id-destin li jien fin-niket tiegħi tajt fidejn il-mulej.
Kull jum li għaddejt miegħu iċ-ċertezza li ma kienx tiegħi biss kienet tisoda f'qalbi. Kont naf li kif wieħed kelli neħdu fit-tempju u nikkonsagrah lil Mulej. Din kienet biċċa xogħol li għalkemm tweġġa kont se naċċetta bl-umiltà għax Alla tani ħafna aktar milli jistħoqli. Meta fl-aħħar tħejjejt biex nitlaq, ruħi kienet maqsuma bejn il-ferħ li nżomm kelmti u l-uġigħ tal-firda. Kull pass lejn it-tempju f'silo kien prova ta' fidi u bidjenza. Ftakart fil-mument meta bidmuħ għamilt il-weda lil Mulej. Issa kont lesta biex nonoraha konxja li Samuel aktar minn iben kien offerta ħajja lil Alla li tani l-miraklu tal-maternità. Ruħi kienet taħlita ta' gratitudni u rassenjazzjoni waqt li mxejt fi triq tiħdejh. Meta wasalna fit-tempju paċi sikta ħadmitni, qisu l-Mulej kien qed iħaddanni jagħtini s-saħħa li kelli bżonn. B'qalbi masura ippreżentajt lil Samuel is-saċerdot Eli l-istess wieħed li kien birek it-talba tiegħi żmien ilu. It-tifkira ta' dak l-ewwel laqgħa ġiet f'moħħi u fimt li kollox kien parti minn pjan akbar. Issa hawn kont inżomm kelmti bil-konvinzjoni li Samuel kien fi żgur taħt il-ħarsin tal-Mulej. Meta tajt lil Samuel għas-servizz talla, ħassejt li ħajt intliet b'mod sħiħ. U kien il-frott ta' fidi sħiħa u simbolu ta' tjiba tal-Mulej. Kull dema li xerrit fin-nuqqas tiegħu kienet se tkun tribut ta' mħabba u ċaħda, għax kont naf li Samuel kien maħsub għal emejjel kbar biex ikun strument fidejn il-Mulej għal ġid tal-poplu tagħna. U din iċ-ċertezza tatni s-saħħa biex niffaċċja l-uġigħ tal-firda. Fil-jiem li ġew wara ħassejt il-vojt tan-nuqqas tiegħu iżda wkoll il-ferħ tal-missjoni mwettqa. Qalbi għalkemm immarkata bin-nuqqas ta' Samuel strieħet fil-paċi ta' min jaf li jagħmel dak li hu ġust u taġih quddiem il-Mulej. Kull sena kont inżuru fit-tempju nieħu miegħi il-biss li kont nagħmel jien stess, sinjali żgħar ta' mħabba u devozzjoni, tifkiriet tagħhom li għalkemm il-bogħod qatt ma tieqaf tħobbu mill-qalb. Kull darba li rajtu Samuel der aktar b'saħħtu, aktar aqli, qisu l-Mulej innifsu kien qed imexxih u jsawru. Kont naf li kien qed jikber fil-grazzja u dan farraġni. Ma kienx biss iben iżda rigala l-poplu kollu ta' Iżrael? Meta rajtu fit-tempju ikkonsagrat għas-servizz talla, qalbi mtliet bil-kburija u serenità. Il-fidi tiegħi kienet waslitni sa dak il-mument u kont naf li l-istess Alla li semani issa kien qed jisma' wkoll it-talb ta' Samuel. Wara li tajt lil Samuel il-Mulej, ħajti bdiet tkun immarkata b'paċi u gratitudni profonda. Għalkemm il-vojt tan-nuqqas tiegħu kien reali, ħassejt f'ruħi li s-sagrifiċċju tiegħi kien milquh u li l-Mulej fit-tieba tiegħu kien qed jieħu ħsibi. Kont fil-paċi kuntenta bil-għan li wera f'ħajti. Samuel issa kien dona l-Iżrael u l-Mulej kien se jippremjani b'modi li qatt ma kont nobsor. Ftit wara, għall-aġeb tiegħi erġajt ġejt imbirka bid-don tal-maternità. Alla li ra qalbi fidila u d-dedikazzjoni tiegħi tani tfal oħra. Il-barka ta' ġenerazzjoni ġdida mlid-dari bid-daħk u l-ferħ u b'mod mhux mistenni ħajti li qabel kienet immarkata bl-infertilità u l-uġigħ inbidlet f'nixja ta' ħajja u tama. Kull tarbija li żammejt f'dirjajja kienet fakkira ta' tjiba Alla u l-ħlas tal-fidi tiegħi. Ma' kull wilt ftakart fil-karba ta' dari il-lili ta' disperazzjoni u nbaħt li l-Mulej qatt ma telaqni. U sema t-talb tiegħi u fl-erf tiegħu wieġeb b'mod abbundanti ferm aktar milli stajt noħlom. Kull tbissima, kull tanniqa kienet don rigalli mela dari bsħana li ma tistax titfisser. Is-snin ta' stennija u ċaħda ġew restawrati u ruħi li qabel kienet miġruħa issa kienet fur bil-ferħ. Kull jum li għadda, fimt li l-Mulej mhux biss wieġeb għal karba tiegħi, iżda premja l-ubidjenza u d-dedikazzjoni tiegħi b'mod sħiħ. Ma kienx hemm post tal-mrar jew in-nidem? Samuel serva lil Mulej b'dedikazzjoni u jien f'dari doqt il-ferħ tagħhom minn birka. Kien qisu Alla kien qed jgħidli li għal dawk li jafdaw fih hemm dejjem skop u premju. Iż-żjarat annwali lil Samuel fit-tempju saru ritwal ta' tiġdid spiritwali. Kull laqgħa mill-ġdid kienet mument ta' ferħ, tifkira li l-fidi tiegħi ġiet onorata. Rajtu jikber u kont naf li kien qed iwettaq id-destin tiegħu. U meta rġajt lura d-dar, sibt ruħi mdawra bit-tfal l-oħra lil Mulej tani. L-imħabba li ħassejt għal kull wieħed minnhom kienet ir-rifless tat-tjiba ta' Alla f'ħajti, prova li l-fedeltà tiegħi ma kienitx għal xejn. L-istorja tiegħi li bdiet bluġieħ u d-disperazzjoni inbidlet f'mixja ta' barkiet u kisbiet. Il-Mulej urani li hu fidil li l-wedid tiegħu jitwettqu u li xejn minn dak li natuh ma jiġi injorat. Il-premju ta' Alla mhux biss mela l-vojt ta' ruħi, iżda wkoll biddel ħajti f'xhieda ħajja tal-ħnina u l-grazzja tiegħu. Anki fiċ-ċirkustanzi l-aktar diffiċli il-Mulej jisma' l-karba tal-qlub sinċieri. Kull dema, kull talba u kull ċaħda nbidlu f'barkiet li jidwu mhux biss f'ħajti, iżda fil-ħajja tal-poplu kollu tiegħi. Dak li darba kienu ġieħ sar wirt ta' fidi tama u obbedjenza.
It-triq tiegħi li qabel kienet waħedha sabet skop u twettiq fidejn Alla li fit-tiba infinita tiegħu onorani ferm aktar milli qatt ħlomt. Inħalli biċċa minn ruħi xhieda li Alla qatt ma jitlaq lil dawk li jafdaw fih. Il-fidi tiegħi ipprovata u premjata jitfakkira li għal kull wieħed u waħda minna hemm żmien u tweġiba. Jalla x-xhieda tiegħi tispira lilek biex tibqa' sħiħqa anki meta tweġibiet jidhru l-bogħod. Sa ma nerġgħu niltaqgħu.